Il-Gvern qed jerġa' joħroġ skema biex jgħin residenti ta' Birzebbuġa jbiddlu l-aperturi tagħhom għal double jew triple glazing biex inaqsu l-impatt tal-ħsejjes mill-operat tal-Port Ħieles. Permezz ta' din l-iskema l-Gvern se jkun qed jagħti lura 90% tal-ispiża tal-materjal u l-installazzjoni sa massimu ta' 2,000 euro lil dawk ir-residenzi li jbiddlu l-aperturi tagħhom. Il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u Reġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Mirjam Dalli spjegat li l-iskema tapplika għal dawk il-persuni li joqogħdu fi proprjetajiet privati u residenzjali f'Birzebbuġa li jixtiequ jirrinovaw l-aperturi eżistenti biex jagħmluhom bid-double glazing. Żiedet li permezz ta' din l-iskema r-residenti ma jkunux qed inaqsu biss mill-ħsejjes tal-operat tal-Port Ħieles, iżda jkunu qed iżidu s-sostenibilità fil-proprjetà tagħhom billi jikkontrollaw it-temperatura fi djarhom. Qalet li dan ikompli jgħin fit-tranzizzjoni li qed jagħmel il-pajjiż lejn is-sostenibilità. Il-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u Proġetti Strateġiċi Silvia Xkembri qal li din l-iskema hija eżempju ċar kif jinstab il-bilanċ bejn l-aspett ekonomiku għax mill-Port Ħieles jgħaddi 85% ta' dak kollu li importa l-pajjiż u r-rispett lejn ir-residenti. Żied li minn barra din l-iskema qed isir investiment biex vapuri jkunu jistgħu jitfgħu l-magni tagħhom u jiġu provduti b'elettriku minn fuq il-mollijiet u b'hekk jonqos it-tniġġis fl-arja u jonqsu wkoll il-ħsejjes iġġenerati mill-vapuri. Żied li r-rispett lejn ir-residenti ntwera wkoll meta tneħħiet il-kundizzjoni li l-Port Ħieles jopera krejnijiet faċċata tar-residenti. L-iskema għandha l-appoġġ tal-Malta Freeport Corporation li se toħroġ 300,000 euro u se tkun amministrata mir-regolatur għall-enerġija u s-servizzi tal-ilma. L-applikazzjonijiet jibdew jintlaqgħu minn nhar it-tnejn li ġej u se tibqa' miftuħa sal-aħħar tas-sena jew sa meta jintużaw il-fondi.